Fl-ewwel reazzjoni tagħha r-riżultat tar-referendum, Deborah Xkembri ringrazzjat lil kull min tasemu għal din il-kawża, b'mod speċjali lil membri tal-kleru li minn wara l-kwinti għenu lil moviment Iva. Dwar l-apoloġija tal-Kurja li waslet tard, il-bieraħ filgħaxija Deborah Xkembri qalet li personalment ma rċiviet l-ebda apoloġija. Ma naħsibx li l-Knisja jew it-Tribunal se jibdlu l-opinjoni tagħhom rigward il-tneħħija tiegħi mill-ktieb tal-nies li jistgħu ovvjament jipprattikaw fil-Knisja. Ġifieri ma nafx jekk kienet apoloġija totalment għal kulħadd jew għal kulħadd minn barra lija. Il-moviment ser jibqa' għaddej sakemm il-liġi tad-divorzju tgħaddi mill-Parlament. Jeffrey Pulicino Orlando qal li għad irid jiddeċiedi x'ser ikun il-futur politiku tiegħu u Deborah Xkembri wieġbet li ma teskludi xejn meta mistoqsija tgħid jekk hijiex taħseb biex tidħol fil-politika. Iċ-chairperson sostniet li l-moviment huwa lest li jiddiskuti xi emendi li jkunu proposti u qalet li tittama lil membri parlamentari li ma ttihomx il-kuxjenza li jivvotaw Iva almenu jastienu. Evarist Bartolo qal li l-moviment Iva għadda messaġġ lil partiti politiċi li m'hemmx bżonn flus iżda prinċipji biex tirbaħ kampanja elettorali. Are we more European than yesterday? I think we're as European as yesterday, but finally we've recognized that we are.